Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Nagħti merħba lil dawk kollha li qed isegwuna minn fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni. Noffru din il-qudiesa għal dawk kollha li talbuna biex nitolbu għalihom, għal morda tagħna li qed isegwuna wkoll u anki għal dossija tiegħu il-Papa li l-bieraħ beda uffiċjalment il-Ministeru tiegħu Petrin biex il-mulej għattih id-dawl, l-għajnuna u l-erf biex ikun jista' imexxi l-Knisja tiegħu skont il-qalb tiegħu. Biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija nolbu mafla Alla ta' kemm il-darba aħna nqasnieh. Mulej Missier Qaddis, int li ħlaqt id-dinja u kull ma fija mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti triq il-verità u l-ħajja. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej inti l-ħajja li bija ngħixu fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna li Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti taqqat il-fidili tiegħek fl-imkien bil-femijiet kollha tagħhom u tiġborhom rida waħda bejniethom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li ntwedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew lena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, il-pagani u l-Lut, flimkien mal-kapijiet tagħhom, ftehmu li jumiljaw lil Pawlu u lil Barnaba u jħaġruhom. Malli saru jafu b'dan, ħarbu lejn Listra u Derbi, bliet tal-Ikaonja, u fl-inħawi ta' madwarhom, u hemmhekk għadu jxandru l-Evanġelju. Fl-Listra kien hemm raġel bil-qiegħda, marid b'riġlejh, kien matub mit-twelid u qatt ma kien mexa. U sama lil Pawlu jitkellem, dan ħares lejh sewwa, ra li kellu fidi biex ifiq u qallu bleħenoli, qum, iqaf fuq riġlejk. Dak qam minnu fih u beda jimxi. Malli raw dak li jagħmel Pawlu, il-kotra tan-nies bdiet tajjad bil-sien tal-Ikaonja. L-allat niżlu fostna taħt sura ta' bnedmin u lil Barnaba sejħulu Zeus u l-Pawlu Ermi, għax hu l-aktar li tkellem. Il-qassis ta' Zeus li kellu t-tempju tiegħu ħdejn il-belt ġieb fil-bib gniedes imżejnin bil-kuruni u flimkien mal-poplu rid joffrihomlhom sagrifiċċju. Malli semgħu b'dan, l-apostli Barnaba u Pawlu ċartu l-bieshom u resqu malajr lejn il-ġemgħa u bdew jgħidu u jgħidu: Ħbieb, hemm x'intom tagħmlu? Aħna wkoll bnedmin, ngħixu nħossu bħalkom, bnedmin li ġejna nħabbrulkom l-Evanġelju,
biex tħallu dawn l-idoli firħa u dduru lejn Alla l-ħaj li jagħmel is-sema u l-art u l-baħar u kull ma fihom. Fl-imoddi huwa ħalla l-ġnus kollha jimxu fi triqathom. Madankollu ma naqas li jagħti xhieda fuq innifsu bil-ġid li għamlilkom meta jagħtikom ix-xita mis-sema u l-frott fi żmienu. U hekk ixebbakom bl-ikel u jimlilkom qalbkom bil-għena. Imma b'dan il-kliem bil-kemm setgħu iżommu lill-poplu li joffrilhom sagrifiċċju? Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ flimkien. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ għat-tiba u l-fedeltà tiegħek. Għaliex għandhom jgħidu l-ġnus fejn hu Alla tagħhom flimkien. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ. Fis-smewwiet hu Alla tagħna u jagħmel kull ma jogħġbu. Fid-dawdeb huma l-Alla tagħhom xogħol ta' idejn il-bniedem flimkien. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ. Imberkin intom mill-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Is-smewwiet huma smewwiet tal-mulej, imma l-art hu tal-bnedmin flimkien. Mhux lilna mulej, mhux lilna, iżda lill-ismek sebbaħ. L-Ispirtu Santu jgħallimkom kollox, jgħid il-mulej, u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: min iżomm il-kmandamenti tiegħi u ħarishom, dak hu li jħobbni. Min iħobb lili iħobbu wkoll il-Missier. U jiena wkoll inħobbu u nurih lili nnifsi. Ġuda l-ieħor, mhux l-Iskarjota, qal lil Ġesu: mulej, di kif inhi li int se turi ruħek lilna u mhux lid-dinja? Ġesu wieġbu: xi ħadd iħobbni iħares kelmti u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Min ma jħobbnix ma jħares kliemi u l-kelma li qegħdin tisimgħu mhix tiegħi imma tal-Missier li bagħatni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom. Imma d-difensur, l-Ispirtu Santu, li l-Missier jibgħat f'ismi, jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li qedtilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Id-difensur, l-Ispirtu Santu, li l-Missier jibgħat f'ismi, jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li qedtilkom. Diversi drabi aħna xi darba jew oħra il-mulej ħassejnieh viċin tagħna. Ħassejna li laqatna jew b'xi kelma li smajna waqt xi omelija jew b'xi ġrajja li missitna li għexna u li ħassejna il-Alla tant viċin tagħna. Jew inkella b'xi tnebbieħa kbira li ħassejna li veru il-mulej dawwalna dakinhar. L-apostli għexu dan il-moment. U dak li wiegħed il-mulej lill-apostli iwedu lilna. Aħna ikonna dawn il-momenti sbieħ, però jkun hemm momenti wkoll
li ifixkluna. U jista' jkun li dawk l-esperjenzi sbieħ, dawk it-tnebbijiet li nkunu rajna, għexna, ħassejna fil-ħajja tagħna u l-preżenza talla fina, jista' jkun li meta nintaqgħu ftit mal-awċ, nitfixklu, nitlu f'ċertu biża'. L-apostli kellhom din l-esperjenza sabiħa ta' Ġesu, min jaf kemm il-darba ħassewhom viċin. Ġesu kellimhom, kienu jiġru warajh ħajjisimgħuh, ħajaraw dak li qiegħed jagħmel. U ħassew il-ferħ tal-preżenza tiegħu li jakkumpanjawh. Imma kien hemm Ġesu kien jaf ukoll li ħajgħaddu minn diffikultajiet. Fil-fatt, waqt il-passjoni tiegħu tfixklu. Dak kollu li dik l-esperjenza sabiħa donhom insewwa. U hemmhekk jidħol dak li qallhom Ġesu. Id-difensur l-Ispirtu Santu jallimkom kollox. L-Ispirtu Santu li jimbagħad imlihom tant bil-kuraġġ kif rajna kif l-atti tal-Apostli. X'kuraġġ kellhom li jwasslu il-kelma tiegħu u li juru tassew min hu b'dak li jgħidu u b'dak li jagħmlu. Intu koll u jien aħna fil-ħajja tagħna ngħaddu minn ċertu momenti li jfixkluna. Jkollna dawn il-momenti sbieħ, però mbagħad qisu ninsewhom għax nitlu f'ċertu biża'. U qisu wieħed jaqta' qalbu jitfixkel. Imma l-istedina tal-mulej qiegħda ċara. U l-istedina qiegħda hemm biex aħna nerġgħu niftakru u nitolbu l-Ispirtu Santu biex ifakkarna f'dawk il-momenti sbieħ meta l-mulej kien magħna, meta l-mulej dawwalna biex ma naqtaw qalbna qatt. Alla li huwa Alla tat-tama, Alla li jimxi magħna kontinwament, Alla li jimlilna qalbna bil-ferħ u bil-paċi tiegħu. U għalhekk illum nitolbu ħafna il-mulej biex fil-ħajja tagħna nitolbuh l-Ispirtu Santu, issa deħlin fl-aħħar żmien qabel niċċelebraw il-miġja tal-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Hija tħejja sabiħa li nitolbu l-Ispirtu Santu idawwalna u jfakkarna dawk l-esperjenzi sbieħ li bidluna, li ħassejna l-Alla viċin tagħna biex isaħħuna meta nkunu fil-momenti dgħajfin. Dan hu din hija talba li għandna nirrepetu ta' spiss. Spiritu Qaddis dawwalni, ħeġġiġni, imlini bit-ferħ u bit-tama tal-mulej li ġabli is-salvazzjoni. Nitolbu minant il-missier id-don tal-Ispirtu ta' Kristu xoxt biex jallimna u jfakkarna fil-kelma tal-Vanġelu. Ngħidu għalhekk ibgħat mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek fil-Knisja. Ibgħat mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek fil-Knisja. Għall-Knisja biex tissokta l-impenn tal-evanġelizzazzjoni lil popli li għadhom ma jafux il-Kristu. Ibgħat mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek fil-Knisja. Għal popli li għadhom ma jarfux lilek bħala ħalli u Salvatur tal-bnedmin nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek fil-Knisja. Għall-adolescenti li qed iħejju ruħhom biex jiġu konfermati bis-siġill tal-Ispirtu Santu fis-sagrament tal-Griżma nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek fil-Knisja. Għalina biex nilqgħu id-don tal-kelma ta' Kristu billi nħarsu l-kmandament tiegħu tal-imħabba nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek fil-Knisja. Nitolbu għal dawk li talbuna biex nitolbu għalihom
biex il-mulejat jom dak kolli għandhom bżonn bħalissa u għall-morda tagħna biex isibu min jgħinhom u jaqaf magħhom nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek fil-Knisja. U nitolbu għal dawk l-istudenti li bħalissa qegħdin jagħmlu l-eżamijiet biex il-mulej jgħinhom jiftakru dak li huma studjaw nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu Qaddis tiegħek fil-Knisja. Għatina mulej Alla id-don tal-imħabba li tiġi mis-smigħ tal-kelma tibnek Ġesu biex malmin mill-Ispirtu tal-verità nieħdu sehem mill-istess ħajja divina bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej nidejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitla' qudiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qed nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqaru glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandru f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel u waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis l-altar u ħaruf. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxered ma' kullimkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew blena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiżżulek innu ta' glorja u bla jeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati għal ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara dik laħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li bqal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra x'oġbok tilqana u nqudiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxedda mad-dinja kollha. U taf li mħabba flimkien mal-Papa Ljum, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Ġowlet jgħinu, mal-isfijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lilna l-koll li tolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajta dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri, ma' San Ġorġ Preka ma' qaddisin kollha li jgħixu l-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Mulej Ġesu ħallina talba li permezz taħna nur li aħna aħwa wlied tal-istess missier. Ejjew flimkien ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semejk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħannix u tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew ta' mawlena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, jint li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt saqaf tiegħi iżda jitkellmu waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik.
u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bit-tiba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel sitt ġarar mimlija sa' xfar b'ilma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li żjed ikkumplikati u l-mumenti li żjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw wkoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-Hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata b'xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija ta' viċinanza u solidarjetà maħutna li qed ibatu. Jiena mbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fejn kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. L-isem tal-Missieru tal-Libenu tal-Ispiritu Santu, Alla tagħna sma tal-tagħna l-Ħsejn waqaf magħna, glorja l-Missier Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intihomna għalik jisma tal-tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. L-ewwel misterjum tal-ferħ tal-Anġu Gabriel ħabbar is-Sittna Marija kellha tkun omm Alla. Bis-sina li inti f'smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek kull li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina
u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma talbtan li ġessu li t-wietarina tikun bniedem bħanna. O Ġesu tijaj għafrinna dnubietna, ħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erwuħ kollha speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħina tijak. Tini misteru minn tal-feħ ta' Sitna Marija Martiżur qariba tagħha Santa Elizabetta. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt natek ikulli tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, palma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mnija l-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frott ta' ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma talbtan il-ġesu li t-wietarina tikun bniedem bħanna. U Ġesu tijaj jaffrinna dnubietna, ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbuħ kollha speċjalment il-dawk li għandhom bżonn ta' ħina tijak.
Tielet misterju tal-ferħ ta' Sjun ta' Kristu twilet fl-art ta' Betlem. Bissina li inti f'smawiti tqaddes ismek, tiġi salt nagħtek kull irritin kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, palma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Marja Santisma urina li inti jomna għalik jisma talbtan il-ġesu li twilet għalina tikun bniedem bħalna. U ġesu tijaj aħfrinna d-nubietna, elisna minna tal-infern u l-ġenerew kollha speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħna tijak. Fir-raba misterju minn tal-ferħ ta' Sittna Marija u San Giuseppe prezentaw il-binom Ġesu fit-tempju. Bissirna li inti f'smewiti taqaddes ismek tiġi salt nagħtek kull int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijek imberkinti fost nisambek ifrota ġuftijak ġasum. Addisa Marija u Malla, iklob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzja
ringrazzjam li għal-mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma talbtan li ġesu li twilet għalina tkun bniedem bħanna. U ġesu tija jaħfrinna dnubietna jlisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erbuħ kolla, u speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon taħna tijak. Fil-ħamis u l-ħar misterju tal-ferħ ta' Sna Marija u San Ġusepp tilfu l-binom ġesu fit-tempju wara 3 jiem sabuħem jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti bismewiet jitqades ismek, tiġi salt natek kulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mnija, mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġesum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mnija, mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġesum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mnija, mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġesum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mnija, mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġesum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mnija, mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġesum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mnija, mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġesum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mnija, mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġesum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mnija, mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġesum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mnija, mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġesum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mnija, mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġesum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina, slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana. Slima lik li l-kinajtu għaxaħna turufnati ruteva. Jek it-nidu għahna li nibku nof f'danu it-tadmuħ, ejja mela fukata tagħna dawalejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina għadana turufna ment il-ġesu frott imbirek tal-ġuftijek. U għarina u pija ħelwa u Verġni Marija, skont l-intenzjoni tal-Papa. Bissina li inti bismawit jitqaddes ismek, tiġi salt natek kulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija, bi-grazzja mnija, mulejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġiftijak ġesum. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qat tal-btana, Kristu il-qattalb tagħna. Missir eternalna, Ħenna lina, ibenalla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu għaddi salla, ħenna lina, Spiritu amqat salla wieħed, ħenna lina, imqatsa Marija, itlob għalina, imqatsa Ummalla, itlob għalina, imqatsa xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina,
Omta minn Salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba tisħoq kull qima, Itlob għalina. xebba tisħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok knina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Lavorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rabta ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. parax tal-migranti, Itlob għalina. parax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn għajla u teba, Itlob għalina. sultana tal-Rużanju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għati l-inna għaddija tijek mulej Alla nitolbuk l-ingawdu dejjem is-saħħa firħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-Mazza u Glorjuża Marija dejjem Verġni kunu meħlusin id-dwejaq tissa u ngawdu l-na dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba il-San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti laqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qieħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Amen. Talba l-San Giusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l-ek Alla fdalek l-ibnu u fik Marija edet il-fiduċja tijek taħħa miegħek Kristu imrawem bħala ir-raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missir għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Bizani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u għalla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina jtolbuk li imu mistew tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk inħossu fina bla jeda dak repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, birka l-qalb imqazza tiegħu, birek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom talla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, birek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni Uom, birek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, birek għal Afnanġi u l-qaddisin kollha tiegħu.